Beppe Fenekadami huwa mentalment ippreparat biex jiġġieled il-marda tal-kanċer u jagħmel operazzjoni biex ineħħi tumur ta' 15-il ċentimetru minn daru. Madankollu jammetti li għadu xxukjat u qed jipprova jaċċetta l-aħbar li ġimgħa ilu bidlitlu ħajtu meta nfurmawh li kellu tumur fil-lemin ta' daru. Spjega kif madwar 4 xhur ilu kellu uġigħ muskolari f'daru, iżda minħabba li lura fl-1991 kellu slip disc, dan l-uġigħ ma bedix jinkwetaħ. Iżda fl-aħħar ġimgħat l-uġigħ beda jiggrava u meta bit-trattament li ħaba ma taffiex għamel MRI. Kien fit-18 ta' Lulju meta rċieva telefonata mill-isptar biex imur għat-tieni MRI. F'intervista ma' ġurnal lokali jgħid li ħass li kien hemm xi ħaġa ħażina għaliex mhux normali li tirċievi telefonata urġenti mill-isptar biex tmur għat-tieni MRI il-ġimgħa filgħaxija. L-aħbar kienet serja ħafna, kellu tumur kbir. L-għada filgħodu mill-biopsi ħareġ li t-tumur kien kanċer. Minħabba l-pożizzjoni tat-tumur huwa kellu jsiefer l-Ingilterra għal parir tal-ispeċjalisti u għadu qed jistenna tweġiba jekk humiex se jagħmlulu radiotherapy biex it-tumur jiċkien jew inkella jgħaddi għall-operazzjoni mill-ewwel. Jistqar li mhux qed jibża mill-operazzjoni, anzi determinat li jaffaċċja u jgħaddi kollox. Huwa jgħid li l-ikbar sfida hija li l-kanċer jitneħħilu kollu u ma jibqax traċċa tiegħu. Filwaqt li rringrazzja lil bosta nies tal-appoġġ kontinwu, Fenekadami qal li mhux qed jippjana li jirreżenja mill-irwol politiku tiegħu għaliex fil-fatt hija l-passjoni għal dan ix-xogħol li ttieħ is-saħħa.